Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Thomas Vella ta' 36 sena li kien jaħdem bħala notar ġie kkundannat 7 snin ħabs u multat 150,000 euro wara li ammetta li żamm għalih eluf kbar ta' euro ta' numru ta' klijenti li kellu. Kien fl-2016 meta Vella itteħidlu l-warrant ta' notar mill-Kunsill Notarili wara li ammetta l-akkużi ta' frodi u miżappropriazzjoni. U nstabħat li bejn l-2016 u l-2019 żamm għalih flus ta' numru ta' klijenti bi frodi li naqas minn dmirijietu, ħasil ta' flus u użu ħażin minn flejjes tal-gvern fost l-oħrajn. Bejjen Fessazzjon Welde Bżigil, Eritrean ta' 33 sena, inżamm arrestat wara li ammetta li prova jistupra tfajla waqt li kienet fit-triq ta' xogħol fil-Furjana. Il-Maġistrat Ġanella Kamilleri Busuttil semat kif il-Pulizija irċivew rapport dwar persuna li x'aktarx qed tiġi stuprata qrib ġonna fil-lokal. Il-vittma qalet li l-Pulizija kif l-akkużat qabeż fuqha waqt li kienet mixja għax-xogħol u prova jkollu x'jaqsam magħha. Minn hemm bdiet tajja turnexxilha tirreżisti fejn kien dak il-ħin li l-Pulizija wasset fuq il-post u arrestat lir-raġel. Is-sentenza se tkun qed tingħata fil-ġimgħat li ġejjin filwaqt li l-akkużat baqa' miżmum arrestat. Tifel ta' 14-il sena miż-Żurrieq baqa' miżmum taħt arrest fil-jors wara li wieġeb mhux ħadd li jeddet lill-ommu u lil-nantu b'sikkina li kien se jċarrathom u joqtolhom. Il-qorti semat kif ommu stess kienet li rrappurtatu. Intqal kif iż-żagħżugħ ħareġ ma' xi ħbieb u ommu ddeċidiet li tmur tfittxu meta sabitu fi ġnien f'Birkirkara. Meta ġie avviċinat u ħareġ sikkina u beda jeddet lill-ommu u lil-nantu li lesti ċarrathom u joqtolhom għal 1000 euro u tieħed l-isptar Mater Dei kawża ta' ħsibijiet suwiċidali. Raġel intbagħat xahrejn ħabs wara li sera 4 tiflix kien tal-alkoħol għal valur ta' 34 euro minn ħanut fi Triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta nhar l-erba' li għadda fejn ġie arrestat ftit tal-ħin wara. L-Ispettur Elizja Xkembri qalet kif uffiċjali tal-Pulizija fil-Belt innotaw raġel suspettuż. Il-Maġistrat Ġanella Kamilleri Busuttil bagħtet lill-akkużat Sabdi Ħamad Mohammed ta' 50 sena il-ħabs u ordnatlu jħallas lura l-ammont li seraq f'4 xhur. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur sit il-ħanut.